L-anzjani li jattendu iċ-ċentru ta' anzjanità attiva f'San Pawl il-Baħar flimkien mal-ħaddiema ħejjew għatta rigali magħmulin bl-idejn fl-okkażjoni tal-Għid il-Kbir biex jingħataw lit-tfal li bħalissa jinsabu taħt ordni ta' ħarsien. Id-direttur tal-Kura Alternattiva ta' Tfal u Żgħażagħ fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Remenda Grek saħqet fuq l-importanza ta' inizjattivi bħal dawn li jixprunaw is-solidarjetà soċjali. F'dawn iż-żminijiet iktar minn qatt qabel kemm huwa importanti illi narfu x'jiġifieri solidarjetà soċjali. Dak huwa dak illi assistejna għalih illum bejn l-anzjani ta' Day Center ta' San Pawl il-Baħar flimkien ma' tfal illi jinsabu fid-djar fil-komunità immexxija mid-Direttorat Kura Alternattiva. Il-Ministru għall-Anzjanità u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia saħaq li jrid jara inizjattivi bħal dawn isiru matul is-sena kollha. Settur li nirdu nagħtu importanza kbira hija relazzjoni bejn l-anzjani u persuni ta' età żgħira, tfal u teenagers. Relazzjoni interġenerazzjonali li trid tkun il-punt fejn aħna rridu nimxu l-qudiem fil-ħidma fis-settur tal-anzjanità. Il-Ministru saħaq li din is-sena ma kienx faċli għal pajjiżna speċjalment għall-anzjani, iżda dawn il-proġetti għenu biex l-anzjani jsibu sens f'dawn il-ġranet ta' sfida billi jikkomunikaw u jaħdmu ma' ġenerazzjonijiet differenti.